Storja oħra mill-ktieb minn fuq il-adba ta' Charles Asa jisima Salvu tal-Pinta. Wara t-triq tagħna kien hemm ħanut tal-imbit li fih kienu jiltaqgħu għadd ta' raġiel l-aktar wara x-xogħol fil-għaxija. Hemm kienu joqogħdu jilagħbu l-karti, jitkellmu, jiddieħku, jixorbu l-imbit u jgermu l-karawett u l-ful u fis-sajf iċ-ċiċri tal-qatta. Tista' tgħid li f'dan il-ħanut kont tara dejjem lill-istess nies. U bil il-ħanut ma tantx kien kbir, malar kien jimtela. Fix-xitwa kienu jitreknu għall-irdoss madwar l-imwejjed u malajr jisħnu bl-imbit, iżda fis-sajf kienu jaqbdu xi banketta u joħorġu fuq il-bankina quddiem il-ħanut biex jeħilsu misħana. Dan il-ħanut kien ta' Salvu tal-Pinta. Dan Salvu kien qasir u blan it-faxar f'rasu. Aħafna l-isn li waqalhom xarhom u ma jagħtux każ, imma mhux Salvu. Tant kien ħatab kbira meta waqalu xaru f'daqqa waħda li ma ħarritx aktar minn daru mingħajr il-beritta. Sajf u xitwa dejjem biha. Ftit kienu dawk fir-raħal li xi darba rawh mingħajr beritta. Tant u hekk li meta kienet tieklu l-qara, sabiex iħokka kien jidħol fil-kamra ta' wara l-ħanut u hemm ineħħi l-beritta fejn ma jara ħadd. Jgħidu li Salvu darba kien arus. U meta beda jaqalu xaru, la rusa ma rridx tkompli miegħu u ħassret il-festi kollha. Biex tkompli tiġih zokra, din il-mara żewġet wieħed li kellu xar twil sa wara daru. U kull meta kien jarhom għaddejjin flimkien, Salvu kien iħoss qalbu tinafas u jinħakem minn rabja li ma bħala. Salvu baqa' jgħix waħdu f'żewġ tikmamar li kellu wara l-ħanut. Ma kellux bżonn aktar kobor? Nadif ma tantx kien u kieku kellu dar akbar kien ikollu aktar ħmieġ. Il-ħanut kien kollox għalih, kien daru, lejxien u post fejn jista' jqatta xi ftit ħin mal-ħbieb. Billi kien qasir, Salvu bil-kemm kien ilaħħaq mal-bank u għalhekk gejtu l-mastru daxxa kien ħadimlu pjattaforma biex ikun jista' jitla fuqha. Wieħed mill-ħbieb il-kbar ta' Salvu kien l-imbit. Sa fil-għaxija kien jispiċċa fis-sakra u mhux l-ewwel darba li kien jidħol jorqod mingħajr ma jalaq il-bieb tal-ħanut. Is-surġent u l-kuntistabbli li kienu jagħmlu r-ronda matul il-lejl kienu drawh u dejjem kienu jagħtuh titwila. Jekk isibu l-bieb miftuħ kienu jqajmu lil Salvu u jistennew sakemm jalaq il-ħanut. Ħafna jgħidu li Salvu kien sakranazz, iżda min kien jafu tajjeb kien qalli li Salvu ma kienx hekk. Kien beda jixrob wara li telqitu la rusa. Kien ħadab kbira u forsi fil-għaxija meta kien isib ruħu waħdu kien jaqaf monotonija u swit ta' qalb. Forsi Salvu kien jibża minn dawk il-mumenti koroħ u għalhekk kien jixrob biex jorqod sakemm jerġa' jisbaħ l-għada. U l-ħajja fil-ħanut terġa' taljenaħ u tnessieħ id-dwejjaq tal-ġrieħi li darba kien ġarrab f'żożitu. Għamel ħabta Salvu kien jibqa' miftuħ il-jum kollu. U wara nofsinhar, meta ħadd ma kien jersaq lejn il-ħanut, kien jintefa fuq bank tal-injam li kellu fil-ħanut ma wieħed mill-ħitan u hemm kien jieħu nasa li ħafna drabi kienet tispiċċa f'raqda twila sakemm jasal xi wieħed minn ħbiebu u jqajmu. Iżda din id-drawwa Salvu kellu jaqtaħħa ħisrem. Fit-triq fejn kien hemm il-ħanut ta' Salvu tal-Pinta kien hemm ġanni żrinġ li xejn ma kien pezza drab tajba. Imma għawta min jiftakar li wara kollox dan Ġanni kien vittma tal-injoranza u it-trobbija ħażina. Missieru u ommu kellhom tribu sħiħ ta' wlied. U Ġanni li kien il-kbir kien mitlu għal rieħu. Kien ġabar madwaru erba' titfal oħra tal-istess pezza u biż-żmien saru it-terrur tat-triq. Mela dan Ġanni darba waħda waħħala f'rasu li dik l-imbirk nasa li Salvu kien jieħu wara nofsinhar fuq il-bank
set tkun opportunità tajba biex hu u sħabu jagħmlu waħda minn tagħhom. Jum wieħed Ġanni u sħabu daħlu nkis-sinkis fil-ħanut ta' Salvu waqt li dan kien rieqed fuq il-bank. Marru wara l-bank u fetħu waħda mill-ġarrar tal-luminata u għamlu festa sħiħa. Imbagħad imlewha bl-ilma u telqu l-barra. Salvu kien juża din il-luminata biex iħallha ta' mal-inbit. Din il-biċċa oġbithom lil Ġanni u sħabu u raġgħu għamluha għal darba, tnejn, tlieta. U Salvu ma setax jifhem x'kien qed jiġri. Xi nies bdew igergru miegħu li dik il-luminata kienet ħafifa wisq, qisha mifquqa bl-ilma. Iżda kif jgħid il-Malti, il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar tinkiser. U hekk ġara, darba minnhom wieħed minn sħab Ġanni laqat waħda mill-ġarar li kien hemm fuq l-iskaffa u hekk kif din messet mal-art għamlet ħoss hekk qawwi li kien iqajjem lill-mejtin. U Salvu, għalkemm kien għadu jagħmel mal-ħajjin, għam. U hekk kif ra l dawk li firet wara l-bank, għam għalihom. Iżda dawn kienu weħfef minnu u ġrew il-barra qishom sparati minn bokka ta' kanun. U Salvu ħareġ jiġri warajhom. M'hemmx għalfejn ngħidu li dawn laħqu għebu u Salvu seta' jobsor minn kienu. Salvu waqaf nofs triq jgħajjad kemm jiflaħ u n-nies bdiet tinġabar. F'kien minnhom Salvu intabaħ li kulħadd kien qiegħed iħares lejh qishom qed jaraw xi jaġeb li wasal minn fuq pjaneta oħra. Bil-fixla, Salvu kien ħareġ barra mingħajr ma xitt il-beritta f'rasu. U ħafna min-nies biex ma ngħidx kull min kien jafu, qatt ma kienu raħ mingħajra, Salvu għolla jidu u ħassil qara sħuna. Ħares madwaru u ra għajnejn kulħadd fuqu. Jew aħjar fuq il-qara li kien kixef bla marit. Iprova jattija, bidejh it-tnejn, u n-nies aktar bdiet tħares biex tara dak li xtaqet u qatt ma setgħet tara. Salvu nfixel u telaq jiġri lejn il-ħanut. Sabbat il-bieb u dakinhar ma fetaħx. Dik kienet l-aħħar darba li baqa' miftuħ wara nofsinhar. Issa beda jalaq u jintefa' fuq il-bank bil-beritta f'rasu u jorqod bi kwietu minn ħajr ebda biża ta' xi hold up minn Ġanni iż-żrinġ.